Irnexxilna naslu għal punt fejn ix-xogħol isir sostenibbli u ta' benefiċċju għal min jaħdem minflok inkomplu nitfgħu piż fuq is-servizzi soċjali tal-pajjiż. Dan fid-dawl li sa ftit snin ilu ċertu xogħlijiet ma kinux vijabbli li taħdimhom. Iddikjara dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna waqt li kienet jipparteċipa f'workshop m'ekonomisti minn Bruegel, think tank Ewropea li tispeċjalizza fl-ekonomija. Dan biex jifhmu kif il-Gvern irnexxielu jikseb riżultati eċċellenti fil-qasam tax-xogħol. Qed jagħmlu konferenza f'Malta eżattament fuq dawk il-miżuri li ħa l-Gvern, dak li għandhom Active Labour Market Policies. Kull miżura li saru f'dawn it-tliet budgets biex iżidu x-xogħol qed jaraw li kellhom suċċess. Għaldaqstant dawn l-ekonomisti qed jistudjaw kif dawn il-miżuri li implementa l-Gvern Malti jistgħu jkunu implementati f'pajjiżhom ukoll, speċjalment dawk il-miżuri li rnexxielhom idaħħlu aktar nies fid-dinja tax-xogħol. Li aħna niġbruhom dawk li ngħidulhom making work pay, dan huma jiġifieri li tagħmel ix-xogħol li jaqbillek taħdem. Qabel il-miżuri kienu li ma jaqbillikx. U aħna dawwarnihom u ħafna pajjiżi fl-Ewropa għadhom l-istess. Illi ma jaqbillhomx dak li jkun jaħdem għal volja hemm ħafna raġunijiet. Mentri aħna rnexxina ndawruhom b'mod iktar koraġġuż, speċjalment il-free child care centers, l-in-work benefits, il-tapering benefits, daw kollha l-miżuri li twaqqajna t-taxxa dik importanti. L-ekonomisti barranin li indirizzaw il-workshop fissru kif dawn l-inizjattivi huma teżempju għal pajjiżi oħra Ewropej li għandhom livell għoli ta' qatt u piż qawwi fuq is-servizzi soċjali tal-pajjiż.